Kien l-ispettur Eltin Taljana li naqqas milli jieħu azzjonijiet kif kien fid-dover li għamel li wassal biex jikkawża sitwazzjoni ta' identità żbaljata fil-każ tal-arrest ta' Daryl Luke Borg. Dan joħroġ bil-konklużjonijiet tar-rapport tal-Bord tal-Pulizija li ma rapport kien ippubblikat fl-Inter tiegħu mill-Ministeru għall-Internu Sigurtà Nazzjonali. Kien l-istess Ministeru tal-Internu Sigurtà Nazzjonali li ressaq il-każ quddiem il-Bord tal-Pulizija. Skont il-Bord minflok Taljana koopera ma' uffiċjali oħra tal-Korp li huwa kien jaf li diġà investigaw u l-resqu lil Daryl Luke Borg baqa' dej waħdu ressaq persuna oħra fuq l-istess reat. Bil-konsegwenza li ħalla l Daryl Luke Borg arrestat meta Taljana biss kien informat li persuna oħra kienet ammettiet li wettqet dan ir-reat. Dal-każ imur lura l-4 ta' wiswa l-ħabta tad-9 ta' filgħaxija meta l-Pulizija rċiviet telefonata b'rapport li kien se hold up f'convenience shop bil-Kirkara. Minnu fih il-Pulizija marret fuq il-post bdiet l-investigazzjonijiet li minnhom kien inkarigat l-Ispettur Eltin Taljana. Jumej wara propju fis-6 ta' Wissu Daryl Luke Borg ġie arrestat u ttieħed għall-interrogazzjoni u ċaħad kull involviment tiegħu f'dan il-każ. L-għada huwa reġa' ġie interrogat u għal darb'oħra ma mmettix l-akkużi. Fl-istess waqt li l-Ispettur Eltin Taljana kien qed jara l-filmati tas-CCTV u rċieva telefonata mingħand is-Supretendent tad-Distret fejn qallu biex jaf minn dak li kien qed jagħmel għaliex is-CID kienu ħarku persuna. Daryl Luke Borg tressa il-qorti taħt arrest u nżamm arrestat fuq insistenza tal-Ispettur tas-CID inkarigat mill-prosekuzzjoni minħabba li l-imputat kellu problema ta' droga. L-Ispettur Eltin Taljana għal darb'oħra kien informat li Daryl Luke Borg tressaq fuq il-hold-up wara li nbagħat message read report li d-diviżjonijiet kollha tal-Korp tal-Pulizija fosthom fl-assa ta' Birkirkara fejn Taljana kien stazzjonat. L-għada fit-8 ta' Wissu l-Ispettur Eltin Taljana rċieva informazzjoni minn xi ħadd li kien Rodri Grek il-persuna involuta fil-hold-up. Minkejja li kellu din l-informazzjoni Taljana baqa' ma nfurmax l-ebda uffiċjali oħra. Fid-9 ta' Wissu l-Ispettur Eltin Taljana interroga Rodri Grek li ammetta li kienu l-persuna li wettaq dal-hold-up li kien sar 5 ijiem qabel. Hawnhekk Taljana bat message read report lid-diviżjonijiet kollha tal-Korp inkluż taqsimiet li ma kellhomx interess fil-każ biex jinforma li huwa kien qed iressaq lil Rodri Grek. Sa dan it-tant Daryl Luke Borg kien għadu qed jinżamm taħt arrest. Dan ifisser li minkejja li l-Ispettur Eltin Taljana ressaq lil Rodri Grek wara li ammetta li kienu li propju wettaq il-hold-up f'Birkirkara u ħalla l-Daryl Luke Borg persuna innoċenti maqfula l-ħabs fuq arrest għal ġurnata. Quddiem daw il-fatt il-Bord tal-Pulizija wasal għal konklużjonijiet li nuqqasijiet gravi li wettaq l-Ispettur Taljana għandhom iwasslu biex jittieħdu passi dixxiplinarji kontra tiegħu. Sa dan it-tant il-Kummissarju tal-Pulizija fi stqarrija ħabbar li mistennija jittieħdu azzjonijiet dixxiplinarji fil-konfront tal-istess Spettur Eltin Taljana.